Is-sena l-oħra kien hemm total ta' 91 każin tal-banda madwar Malta u Għawdex li b'kollox kellhom total ta' 26,683 membru. Dan ħareġ minn ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn ħareġ li b'kollox kien hemm żieda ta' 1212 membru meta mqabbel ma' sena qabel. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ kif il-każini tal-banda f'pajjiżna hawn 2038 bandist, 2040 għaljef, 1085 membru tal-Kumitat u 21,520 membru ordinarju. Iż-żieda kienet irreġistrata fil-kategoriji kollha ta' sħubija. L-istatistika turi wkoll li n-nisa komplew iżidu l-parteċipazzjoni tagħhom fil-banet lokali. Fl-2025 huma kienu jirrappreżentaw kważi terz tal-membri kollha. L-ogħla sem tan-nisa kien fost l-allievi fejn kienu jammontaw għal 38.5% filwaqt li fost il-membri tal-kumitati kienu 13.7%. Kważi l-każini kollha tal-banda ġifieri 95.6% għandhom kummissjoni tal-banda. Barra minn hekk, aktar minn 71% għandhom kumitat taż-żgħażagħ, aktar minn nofshom għandhom kumitat tan-nar, filwaqt li ħafna oħrajn għandhom kumitati tan-nisa, tat-tfal, tal-armar, tat-toroq, tal-midja u tal-attivitajiet tal-ġimgħa l-kbira. Żdied ukoll għat-tagħliema tal-mużika kwalifikanti li tela minn 386 għal 417, żieda ta' 8%. Il-maġġoranza tagħhom jispeċjalizzaw fit-teorija tal-mużika, segwiti minn dawk tal-istrumenti tar-ram u tal-injam. Is-sena l-oħra l-każini tal-banda taw aktar minn 1300 rappreżentazzjoni b'madwar terz minnhom isiru barra mill-lokalità tagħhom jew barra minn Malta. Fl-istess waqt żdied ukoll l-att ta' volontiera kemm dawk regolari kif ukoll dawk li għajnu f'attivitajiet speċifiċi. Il-każini komplew ukoll joffru tagħlim tal-mużika lill-istudenti ta' kull età. L-akbar grupp ta' studenti kien dak ta' bejn l-10 u 17-il sena li qed jammonta għal 775 student jew 38% tat-total. Mill-aspett finanzjarju l-istatistika turi li l-każini tal-banda nefqu aktar minn 9.2 miljun euro f'nefqa kurrenti u kważi 2.5 miljun euro f'investiment kapitali matul l-2025. Minnaħa l-oħra dħul tagħhom kien stmat għal 11.8 miljun euro bl-akbar sim jiġi reġistrat fil-każini fid-distrett ta' Xlok.